Il-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jiddefendi b'saħħa kbira lil dawk kollha involuti fir-rekit tal-liċenzji tas-sewqan fosthom lill-Ministru Ian Burge. Dan kif għalih dawk kollha li jinsabu imċabsa ma' dan l-iskandlu ma kienu qed jagħmlu xejn ħażin. Huwa evidenti anke mill-kontenut tal-messaġġi nifishom illi dak li kienet iwettaq il-Ministru kien bħala parti mill-mod kif huwa mistenni illi jopera Ministru bl-istess mod għas-segretarjat. Hawnhekk qed nitkellmu fundamentalment kif topera s-sistema politika tagħna, għandi fiduċja fil-mod kif il-Pulizija twettaq l-investigazzjonijiet tagħha. Għandi tifla tiela biex tqabbiżili. Forsi tista' tispjegali kif jista' dan iqabbiżha mingħajr ma jikser xi liġi jew regola? Testi ċett oħra tgħid tila fit-tali ħin biex tgħinha ftit. Kif jista' jgħinha mingħajr ma jikser regola 3 sigħat qabel it-test? Jew nkella darba minnhom Mansueto jgħidlu tajta palata kemm stajt. X'ħaseb dal-uffiċjal mill-OPM jew minn fejn kien li kienet il-palata jekk mhux xi ħaġa kontra r-regoli? Għax pjuttost ovvja li ma tistax tgħin il xi ħadd mingħajr ma tikser ir-regoli f'dil ħaġa. Nitkellem mod ieħor fejn jidħlu il-membri impjegati fil-customer care rispettivi tagħna, hemmhekk jidher ċar il ħadd qatt ma mbotta lil xi ħadd biex iwettaq xi irregolarità. Jiena għandi fiduċja sħiħa u nerġa' intenni dik il-fiduċja fil-mod kif wettaq l-operat tiegħu il-Ministru Ian Burge. Inti qed tibqa' il-ħin kollu tiddefendi dak li sar fir-rekit tal-liċenzji tas-sewqan. Kif tista' inti tibqa' tiddefendi xi ħaġa li hija ħażina? Inti għadek kemm li hija l-politika tiegħek biex tibqa' viċin in-nies hija bbażata pratikament fuq dawn l-affarijiet li jsiru l-irregolaritajiet u l-qerq. Għax ovvjament inti tiġġustifika dan il-qerq kollu li sar u fl-ebda ħin minti qed tikkundannah. Qed niddefendi biss l-aġir regolari u fil-parametri tal-impjieg ta' tant u tant persuni u kif tista' tibqa' iktar viċin il-bżonnijiet tan-nies jekk inti tafżal l-uffiċjali tiegħek li jaqdu l-bżonnijiet tan-nies biex ma jagħmlux xogħolhom. Imma daw qed jagħmlu Prim Ministru ta' mhux qed jaqdu n-nies qed jaqduhom għax mhux suppost għaddew minnhom minn daw il-testijiet ta' sewqan. Il-ħadd it-Times of Malta żvelat ċezz li kixfu l-korruzzjoni sistematika li matul dawn l-aħħar snin kienet ikkoordinata mill-Gvern tal-Labor b'rabta mal-eżamijiet tal-liċenzji tas-sewqan. Rapport dettaljat kixef kif mijiet ta' ismijiet kienu mogħtija lil Clint Mansueto, id-direttur tal-liċenzji fi ħdan Transport Malta, u fosthom kien hemm saħansitra ismijiet moddija mill-Ministru Ian Burge. Fost oħrajn ġie żvelat is-sem ta' uffiċjali mill-Customer Care tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, l-assistenta personali tal-Prim Ministru nnifsu u Chief of Staff tal-Ministru Għal-Għawdex. Iżda quddiem dan kollu għal Robert Abela qisu xejn mhu xejn. Il-provi pubblikati mit-Times huma xokkanti, provi li dwarhom il-Pulizija għadha m'għamlet xejn. Saħansitra kien hemm min bħal Michael Bohaġar, Chief of Staff tal-Ministru Clint Camilleri u Ray Mizzi, ex-uffiċjal tal-Customer Care fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, stqarrew fiċ-ċezz li qed jgħaddu l-ismijiet ta' persuni biex jakkwistaw il-vot tagħhom. Buħut miċ-ċezz jinkludu wkoll il-frażi Viva l-Labor. Fost litanija twila ta' ismijiet f'dawn iċ-ċezz semmew Mark Samut, chairman tal-PBS, fejn b'insistenza kien talab lil Mansueto biex jaqdilu lil xi ħadd u jġiblu data ta' test f'siegħa. Mansueto jaqdih minnu fih b'data 5 tim wara. Preżentament kemm Mansueto kif ukoll żewġ uffiċjali ta' Transport Malta Philip Edric Zammit u Raul Antonio Paċ jinsabu akkużati b'korruzzjoni u ma qed jiġħdu dawn l-akkużi.